Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħutijiew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
nitolbu. U Alla inti tatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħenna lina. Xered dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu fit-triq tal-wedid tiegħek u tatina sehem mill-ġid tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għali mill-ktib tan-Nun. Dak iż-żmien il-mulej niżel fis-sħaba jkellem il-Mosè u ħamel l-Ispiritu li kellu fih u taħ lis-70 xieħ. U ġara li hekk kif l-Ispiritu qad fuqhom dew ħabbru imma ma ssoktawx. Issa fil-kamp kien hemm żewġ tirġiel, wieħed jismu Eldad u l-ieħor Medad. U fuqhom ukoll niżel l-Ispiritu. Hekk dawn ġew maduda mal-mażulin, għax għalkemm ma marrux fit-tinda dew ħabbru fil-kamp. Glonk wieħed żagħżugħ tarraf dan il-Mosè u qallu: Eldad u Medad qegħdin ħabbru fil-kamp. U Ġoxwe bin Nun li minn ġkunitu kien għaddej ta' Mosè qabad u qal: Sidi Mosè, tħallihomx aktar. Iżda Mosè wieġbu: Jaqgħu t-tejl minħabba fija, jalla l-poplu tal-mulej jkun kollu profeti u jalla l-mulej qiegħed fuqhom l-Ispiritu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Salm risponsorjali. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isowwa u tgħallem lil min ma jafx. Ngħidu flimkien. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-biża' tal-mulej sinċir u jibqa' l dejjem. Il-ġustizzji tal-mulej sowwa u msettqa għal kollox. Ngħidu flimkien. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Fehmhom sowwa l-qaddej tiegħek. Ħalas tajjeb għandhom min iħarrishom. In-nuqqas min jista' jarfu minn dak li ma nafx bih saffini. Il-preċetti tal-mulej. Il-burija wkoll ħares il-qaddej tiegħek. Tħalliha qatt taħkimni. Imbagħad inkun blaħtija u ħieles minnu kbir. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Ġakbu Apostlu. Ejjew issa intom l-onja, ibku u ixru fuq l-awċ li ġej fuqkom. Ġidkom tħassar, u jiġkom kiltulibkom il-kamla. Id-deb u l-fida ta'kom rabbow is-sadid, u s-sadid ta'kom għatixet kontra ta'kom, u jiklilkom ġisimkom bħan-nar. Zintu l-ġid fl-aħħar jiem. Ara, il-ħlas tal-ħaddima li ħazzu l-eliji ta'kom, ħlas li intom zammejtu l-qom bil-erb, jgħat jgħajat kontra ta'kom, u l-biki ta' dawk li ħazdu wasalt f'widnejn il-mulej tal-eżerċti. Fuq l-art eċtu fix-xalar u l-lussu, għattu tissemnu għal-jum tal-qatla. Intom kondannajtu l-ġust, tiltu għax ma jistax jifqilkom il-kelma tal-mulej.
Missir, il-kelma tiegħek hi l-verità. Qaddishom permezz tal-verità. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġwanni qal lil Ġesu: Mgħallem, wieħed raġel li s-soltu ma jkunx magħna rajnieh ikeċċi xjatem f'ismek u ridna nżommuh għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qal: la żommuhx le, għax ma hemm ħadd li se jagħmel miraklu f'ismi u imbagħad malajr se jkollu ħila jgħid kontra tiegħi. Għax min mhuwiex kontra tagħna huwa magħna. Min jagħtikom tazz-ilma x'tixorbu għax intom tal-Messija, ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Imma min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċ-ċkejknin li jemmnu fiha ikun jaqbillu jekk jorbtulu magħhom u ġebla ta' tħin minn dawk li jdawru l-ħmir u jixtħuh fil-baħar. U jekk idek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra. Jaħbadlek aħjar li tidħol bit waħda fil-ħajja milli tmur bidejk it-tnejn fl-infern fin-nar li ma jintefiex. U jekk riġlek u għalik okkażjoni ta' dnub, eqtew barra. Jaħbadlek aħjar li tidħol b'riġel wieħed fil-ħajja milli tinxteħed b'riġlejk it-tnejn fl-infern. U jekk għajnejk hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra. Jaħbadlek aħjar li tidħol bajn waħda fis-saltna ta' Alla milli tinxteħed bajnejk it-tnejn fl-infern fejn id-dud tagħhom ma jmutx u fejn in-nar ma jintefiex. Il-kelma tal-mulej. L-ewwel nett nirringrazzjakom ħafna tal-preżenza sabiħa tagħkom illejla. Intom u tirringrazzjaw il-mulej tal-esperjenza li għamiltu il-Vatikan uħud fil-passat qarib, oħrajn fil-passat ftit iżjed imbigħat, għaliex qudiemi hawn idealment 50 sena ta' ġenerazzjonijiet li ibbenefikaw minn din l-inizjattiva sabiħa li tara grupp ta' Abbatini minn Malta jagħtu s-servizz tagħhom fil-Bażilika ta' San Pietru ġewwa l-Vatikan. Hija esperjenza li laqtet 1800 żagħżugħ Malti u Awġi. 1800 familja. Kod minnkom nanniet ukoll u allura nimmaġina li tirrakkontajtu lil uliedkom u llum tirrakkontaw lil ulied uliedkom. U rrid allura nifhem li forsi iż-żmien jirrendija iżjed ħelwa għadha tagħmel effett sabiħ f'ħafna familji Maltin u Awġin. U hija espressjoni wkoll tar-rabta ta' dawn il-gżejjer eżis tal-Apostlu Pawlu mal-Apostlu Pietru, il-prinċep, ir-raj imqabbad minn Ġesu biex jikkonferma lil ħutu fil-fidi.
u biex ikun sinjal konkret tal-għaqda kattolika dik li għalija u għalina hija glorja kbira li nissejħu u nkunu nsara kattoliċi. Ġesu illum jallimna lezzjoni importanti ħafna. Dik li qabel niġġudikaw u niskludu lil xi ħadd nagħmlu ħelitna biex kemm jista' jkun ninkluduh għax mhuwiex kontra tagħna huwa magħna. Ħafna drabi jiġrilna bħal Ġwanni il-maħbub tal-mulej li allura kellu din lejra qaddisa għall-imgħallem tiegħu li noġġezzjonaw jekk wieħed li mhux minn tagħna jitkellem u jagħmel ġubijiet f'isem Ġesu. Imma Ġesu jgħidilna la żommuhx. Għax hemm ħadd jgħid li se jagħmel miraklu f'ismi u mbagħad malaj se jkollu ħila jgħid kontra tiegħi. Il-miraklu għas sinjal ta' fidi kbira, sinjal li wieħed jifhem lil mulej u għal jagħmel mirakli u jafda fih. U Ġesu dan jirrikonoxxih bħala kriterju ta' fedeltà u ta' fiduċja. Il-Vanġelu tal-lum għandu 3 mumenti, mhux dan il-mument biss fejn Ġesu jallimna nafdaw u nilqgħu anke lil min forsi ma jedirx li hu parti minna. Kemm ħaġa sabiħa fil-konklużjoni ta' riflessjoni tiegħi fuq din l-ewwel parti tal-Vanġelu tal-lum li fid-dialogu tagħna mas-soċjetà dejjem nibdew l-ewwel minn atteġġjament pożittiv u ta' dialogu. Atteġġjament ta' akkoljenza. Ejjew nifhmu li hemm barra anke mill-barra ir-reċint tal-Knisja tagħna hemm it-tajjeb li hemm bżonn nilqgħuh u nippromovuh. Ejjew fil-laqgħa tagħna ma' kull bniedem infittxu dik ix-xrara li ġejja minn Ġesu stess li tagħmlu ħuna li jaħdem magħna għaliex min mhuwiex kontra tagħna huwa magħna jgħid Ġesu. Imbagħad hemm it-tieni parti, mument qasir, fejn il-mulej jirrikonoxxi l-ħlas ta' min jieħu ħsieb il-qaddejja tal-Messija. Min jagħtikom tazza ilma x'tixorbu għax intom tal-Messija ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Kemm hija ħaġa sabiħa li aħna u nimmeditaw din il-kelma ta' Ġesu, nagħmlu kuraġġ lil nfusna lil xulxin biex inkomplu nkunu poplu ta' solidarjetà. Li mhux biss tazza ilma lil minu bilanċ jagħti, imma ħafna iżjed. Dalgħodu kelli l-opportunità sabiħa li nkellem lis-saċerdoti djoċeżani l-bieraħ kellimt lis-saċerdoti reliġjużi fid-djoċesi u bi preparazzjoni għas-sena u l-ġublew tal-ħniena għattilhom ix-xewqa li hemm f'qalbi li s-sena tal-ħniena għad-djoċesijiet tagħna tkun ukoll sena tal-opri tal-ħniena. Mhux biss il-ħniena nirċievi, imma il-ferħ li naqsam il-ħniena bl-opri tal-ħniena. 7 li jmissu l-ġisem kif tallimna u 7 li jmissu lir-ruħ. Dik li tagħti xixrob lil minu bilanċ hija t-tieni opra tal-ħniena li jmissu l-ġisem jew korporali. Kemm ħaġa sabiħa li din is-sentenza ta' Ġesu tinkoraġġina biex aħna inkomplu inlibsu lil min arwien nagħtu almenu kien lil min m'għandux dar, inżuru l-morda, inżuru l-kaltrati, nidfnu lil mejtin tagħna, dik id-devozzjoni li tant ikkaratterizzana. Imma hemm ukoll l-opri tal-ħniena spiritwali li inti twiddeb lil min għamel xi żball, tikkorreġih bl-imħabba li inti twissi lil min u tagħti parir lil min għandu bżonn, li inti tgħallem lil min ma jafx,
li inti tfarraġ lil nikket li titgħallem iġġarrab l-inġustizzja jew il-ħsara li għamlulek ċerta kalma u paċenzja li hija skola importanti u tqila u fuq kollox li titlob għal ħajjin u l-mejtin. Dawn huma opri tal-ħniena li huma kollha miġbura dik it-tazza ilma li tingħata lil minu tal-Messija u aħna nixtiequ naqsmuha ma' kulħadd anke fid-dawl tal-ewwel parti tal-Vanġelu. Ġesu fit-tielet parti tal-Vanġelu tal-lum forsi jgħid affarijiet li żied radikali li nsibu fil-Vanġelu. U din il-ħaġa nsibuha fit-tliet Vanġeli sinottiċi. Meta Ġesu jitlobna li nkunu ħafna radikali fejn iridu nażlu bejn it-tajjeb u l-ħażin. U jitkellem dwar l-iskandlu. X'inhu l-iskandlu? Skandalon bil-Grieg tfisser tfixkil. Kun wieħed jimiexi għalon it-triq u inti tagħtih gambetta jew fi triq tiegħu tpoġġilu xi ħaġa li tfixklu, dik hija l-iskandlu. Skandlu minn dan it-tfixkil fiżiku saret ukoll kategorija morali. Jiena nista' niskandalizza l xi ħadd billi nfixklu fit-triq tiegħu lejn il-mulej. Imma min jagħti skandlu jgħid lil wieħed minn dawn iċkejknin li jemmnu fija u jgħid ikun jaqbillu jekk jorbtulu ma' għonqu ġebla ta' tħin. Kemm hi kelma iebsa din tal-mulej Ġesu. Mbagħad jagħtina 3 membri tal-ġisem u jgħidilna jekk qegħdin ifixkluk aħjar taqtaħħom il-barra. Issa l-mulej ma jridniex naslu l-ġenna min bla id, min bla għajn u min bla riġel. Ġifier ma jridx jagħmel mill-Kattoliċi assoċjazzjoni ta' mutilati. Il-mulej jekk imbagħad b'xi disgrazzja jippermetti xi ħaġa hekk aħna nilqgħuha bis-sabar tal-insara, imma ma nagħmlux il-ħmerijiet u nieħdu din il-kelma propju ad littera. Kien hemm magħrif tal-Knisja li influwenza ħafna lil żewġ missieriet kbar tal-Knisja lil San Ambroċ u mbagħad lil Sant Wistin li kellu isem Stramp, Kromatju, mhux xi karozza ġdida di, Kromatju ta' Akwilea. Kien għaref ħafna, kiteb ħafna, għaw min jgħid li għall-grazzja tal-Alla ftit wasluna kitbiet tiegħu għax inti meta ikollok ħafna x'tistudja dak li jkun jaqta' qalbu, ma meta jkun hemm ftit tagħmel kuraġġ. U f'wieħed mill-kummentarju ta' Kromatju ta' Akwilea jieħu din is-silta mill-Vanġelu u jagħtiha spjega interessanti li nixtieq naqsam magħkom. U nixtieq naqsamha magħkom biex nikkonferma li fil-Knisja għandna bżonn ukoll dak li fi żmien is-sittinijiet li iżjed fiċ-Ċina kienet iżjed popolari tissejjaħ l-awtokritika. Il-kapaċità li inti taċċetta li għamilt żball biex forsi biddel tirriforma ħajtek. Fiċ-Ċina kellhom riformatorji famużi wara l-awtokritika tar-rivoluzzjoni kulturali. Imma ħa nagħmlu ftit awtokritika tal-Knisja u għaliex qed ngħid hekk. Għax Kromatju ta' Akwilea jgħid daw x'inhuma daw it-3 membri tal-ġisem li jsemmi Ġesu. Isemmi ir-riġel, isemmi l-id u jsemmi l-għajn. U jgħid ir-riġlejn tal-Knisja, il-ġisem ta' Ġesu, huma djakni. Għax dawk huma mqabbdin biex imorru fil-periferiji waslu l-Ewkaristija u l-karità tal-Knisja. L-idejn tal-Knisja min huma il-Presbiteri. Dawk li fl-idejn ikkonsagrati tagħhom ikollhom il-ġisem quddiem ta' Ġesu li jridu wkoll jaqsmu l-kelma ta' Alla mal-poplu. U l-għajnejn fil-Knisja min huma l-isqfijiet. Għaliex il-kelma episkopos tfisser li inti
tkun assis li inti tħares mad-dawra kollha li jkollok viżjoni globali. La Ġesu meta jgħid jekk dawn ifixklukom aqtawhom il-barra qed jagħmel awtokritika tremenda tal-ġerarkija tal-Knisja. U qed jgħid il-ġerarkija jekk toħloq l-iskandlu hemm bżonn titqaċċad biex issalva l-Knisja. Mela jien qed nitkellem fuq il-kundanna tiegħi nnifsi. U qed nitlobkom bil-ħnina titolbu għalija għall-presbiteri u għad-djakni biex aħna ma nkunux dawk li niskandalizzaw il-poplu li nfixkluh għax il-kundanna ta' Ġesu hija ċara ħafna u hija għalina. Il-mulej jagħtina il-grazzja li aħna meta ikkollna qudiemna għażliet li huma biex ngħidu hekk ta' ċaħda kbira nażlu lilu. Jiena nixtieq nieħu l-opportunità biex infakkarkom fi żmien sabiħu qasir li għamiltu Ruma għad-del tal-Kupolone kif jgħidulu Romani u nfakkarkom li l-mulej tagħkom il-grazzja tkunu ħafna qrib il-qabar ta' San Pietru, iċ-ċentru Aziz Għalina tal-fidi ħajja tagħna u dan ifisser mhux biss privileġġ imma anke responsabilità. Jalla intom lillum bi gratitudni kbira u anke forsi b'nostalġija ġejtu għaw biex tgħidu grazzi lil mulej, tkunu il-ġebla ħajja fil-Knisja Maltija li mhux tkun ġebla ta' tfixkil, imma ġebla li l-mulej ikun jista' jonqox biex tkun sabiħa parti ħajja mit-tempju tiegħu li hija Knisja f'Malta. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħid fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, li sqarma mudija waħda għal-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej għamma. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej u nitolbuh jilqa' t-talb tagħna bl-interċessjoni ta' Sant Tarċisju.
Nitolbu għall-Knisja biex taħt it-tmexxija tal-Papa Franġisku hija xxandar il-Vanġelju mad-dinja kollha. U l-aktar fostna l-insara li jenna li jemminna fi Kristu biex nitqawwaw fil-fidi, fit-tama u fil-mħabba u nikbru bħala membri tal-komunità Nisranija. Nitolbu. Nitolbu għall-bnedmin li bħalissa qegħdin ifittxu l-kenn mill-gwerer, mill-faqar u mill-mart biex isibu min jilqaħħom f'daru u jagħtihom dak li jeħtieġu fil-ħajja tal-familji tagħhom u fis-soċjetà li jsibu ruħhom fiha. Nitolbu. Nitolbu għall-ġenituri tagħna, ħajjin u mejtin, li tawna trobbija tajba u l-mezzi biex bihom aħna l-Abbatini Maltin stajna mmorru l-Bażilika ta' San Pietru. Ħalli ngħadu fil-liturġija hekk stajna nikbru bħala nsara maturi. Nitolbu. Nitolbu biex illum Abbatini fil-knejjes parrokjali tagħna inkomplu nagħtu sem attiv fil-parroċċi tagħna u l-iktar billi nxandru l-Vanġelu bil-ħajja u bil-kelma tagħna. Nitolbu. Nitolbu għal uliedna biex bil-għajnuna ta' Alla bil-ħidma tas-saċerdoti u tal-ġenituri tagħhom jgħixu ħajja nisranija fid-dinja tal-lum, jistudjaw għall-professjoni tagħhom u jażlu r-rieda ta' Alla għal ħajjithom. Nitolbu. Nitolbu l-interċessjoni ta' ħutna l-Abbatini Maltin li waslu fis-sema ma' Alla l-Missier biex jitolbu għalina ħalli bħalhom nilqgħu it-tbatija tagħna ta' kuljum u nibqgħu inħobbu lil Alla u lil xulxin kif għamlu huma li stħaqqilhom jidħlu fil-liturġija tas-sema. Nitolbu. Il-qamu lej it-talbu mlitana u bl-interċessjoni ta' Sitna Marija għamel li aħna nikbru fil-qdusija skont ir-rieda mqazza tiegħek bi Kristu Signa.
involuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. li jilħalqu lejn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-għojiet aħtiġijiet tagħna u l-Knisja mħallsa kollha tiegħu. U Alla ħanin għamel li din l-offerta tagħna tkun toġbu biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu sib. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajja. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. L-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ibati bħal ħobs, rat il-ħaj, qasam tar id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Hekk ukoll wara li tlaħħal kalċi, reġa' raħt il-ħajja tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqluk. U minn ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutni li raqdu bit-tama tal-qawmeni. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-didawl tas-seb tiegħek. Ħinna din għall-koll nitolbuk. Għatlilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqaċċam mal-la Marija, mal-Eru s-Saħħa San Ġusepp, ma' San Pawl Missierna, ma' San Ġorġ Breka u ħutna l-Beati Maltin bil-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Precepti salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Għatina fit-tiebu għahlina tijak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mitnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għahd lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sbiem nagħtikom is-sbiem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li trid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
Dan u l-ħaruf tal-ma, dan u li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. U lej ma jiskolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżgħid biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejn.
Nitolbuk mulej li dan il-misteru tas-sema jġeddidna fir-ruħ u l-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fid-batijietu aħna u nxandru l-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja il-wirt miegħu u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jena nishtiq nirringrazzja lill-Monsignor Charles Xikluna li l-Arċisqof ta' Malta li presjeda dina iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa lejla f'dil-okkażjoni tal-50 sena minn meta l-Abbatini bdew jitilgħu il-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan biex jgħinu fil-liturġija. Nixtieq li nirringrazzja b'mod partikolari lis-saċerdoti illi qegħdin hawnhekk preżenti li ħafna minnhom li huma kollha tilgħu il-Vatikan jew bħala Abbatini jew bħala seminaristi u mod speċjali wkoll il-Museo Kalleja li kien wieħed mill-ewwel Abbatini tal-Kanonku Giuseppe Delia. Flimkien ma' Dom Guglielmo Gambina li qiegħed hawnhekk quddiem billi jiġi minn Kanonku Delia u li xtaq li jipparteċipa flimkien mal-familja dina iċ-ċelebrazzjoni qegħdin nagħmlu hawnhekk. Imbagħad xtaqt ukoll nirringrazzja l-Abbatini kollha li telgħu il-Vatikan, imma mbagħad 412 li wieġbu għall-ittra li konna bagħatna ħalli jipparteċipaw fl-attivitajiet li għamilna b'din l-okkażjoni tal-50 sena. U nixtieq li minn qalbi hawnhekk fuq din in-naħa għandna il-familja ta' Don Giuseppe Mifsud illi tana magħna diversi drabi bis-snin u oħtu wkoll preżenti u anke wkoll l-Sinjur ta' Eric Vella illi miet qabel iż-żmien biex ngħidlek magħna għoxbu li jieħdu minn din il-ħajja imma hemm diversi oħrajn illi mietu u li aħna offrejna din il-qudiesa għalihom. Nixtieq li forsi anke x'inhu niżem u se xikuna isellem lil dawn iż-żewġ familji li hawnhekk quddiem. Imbagħad xtaqt li nirringrazzja wkoll il-kor Mirabitur ta' Simona Tart li Franz, nixtieqhom jiġu ħalli nagħmluhom applaws. Ejja. Oħorġu. Mela l-familja ta' Mifsud ta' Don Giuseppe. Francesco, mhux il-daw, dak huma tinsew tal-kor qed ngħid. Tal-kor. Kiet mhux tinżlu jgħodu biex almenu n-nies japprezzaw u jirringrazzjaw. Imbagħad ovvjament jerġgħu jitlu għall-kant tal-aħħar inkella nibqgħu b'xejn. Għandna l-innu. Imma jiena tant impressjonajt ruħi bil-mużika li ħloqtu li għadt lil Fader Mikey li jiena nixtieq li joħorġu għax intom ma rajtunix, aħna ma rajnikom, smajnikom veru, imma ħaqkom verament ċabċipa u inkoraġġiment. Bravi. Isserġgħu f'postkom għax inkella verament nibqgħu bla innu tal-aħħar, Dawn kkantaw ukoll fil-Bażilika ta' San Pietru. Francesco, tinsix meta nkun nieżel tindika li dawn l-imberkin familji li semmejt. All right? Ħalli. All right. Tajjeb. Jien nixtaqt li ningrazzja kulħadd hawn xi abbatini li parteċipaw li għadhom żgħar li m'għadhomx jiġu l-laqgħat imma jekk iridu jiġu nhar is-Sibt ġej nerġgħu nibdew il-laqgħat fejn il-laqgħa li jmiss nhar is-Sibt fis-satejta u nofsinhar dak li telgħu. Jiena nambira dawn l-abbatini ma sewx li fis-satejta wara nofsinhar is-Sibt jiġu għall-laqgħa. Imma verament tara grupp sabiħ ta' abbatini li jiena meta smajt li ħin ħatqata'. Imma napprezza anke s-sagrifiċi tal-ġenituri, Nixtieq nirringrazzja l-ġenituri jiena.
Grazzi ħafna lil ġenituri. Grazzi. U jimlew kemm San Ġwan u koll il-Katedral tal-Imdina meta jbosslhom il-ħadd biex jagħtu s-servizz hemmhekk. Ja ħaġa sabiħa. Ningrazzjawkom ħafna. Il-mulej magħkom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Issa ħanieħdu l-okkażjoni illi qegħdin flimkien u anke kważi mqasmin bis-snin illi tlajna biex nagħmlu l-group photo. Allura jiena ħanajjed is-sena 1965, ħantu l-eżempju, jiġu hawnhekk iġvidhom ta' 50 sena ilu. Dawk illi telgħu din is-sena kapaċi ċelebraw il-100 sena għax jgħaddu 50 sena oħra, anzi 49 għax ġallewel waħda dis-sena. U dawk iċċelebraw, forsi aħna ma nkunux hawn, forsi tista' jkun hawn xi ħadd minna jibqa', imma iċċelebraw il-100 wkoll. Jitilgħu hawnhekk tal-ewwel sena 1965, 1965.